Biċċi ta' 67 sena mix-xara qed ikun investigat brabta ma' kummenti fuq il-medja soċjali li saru fil-konfront tiegħu fejn ġie akkużat li qatel klipuq tates biex mill-laħam tagħhom jagħmel u jbieħ it-salzett tal-Malti fil-ħanut tiegħu. Fil-fatt jirriżulta li l-ġimgħa wara nofsinhar uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u l-Animal Welfare assistiti mill-Pulizija kienu fil-ħanut u fir-razzett tar-raġel biex iwettqu l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ. L-allegazzjonijiet bdew numru ta' ġimgħat ilu iżda kumment li sar fuq Facebook il-ġimgħa filgħodu reġa' qajjem il-każ. Fil-fatt f'post fuq Facebook il-ġimgħa filgħodu ġie allegat li r-raġel kienet joqtol il-klipuq tates li jkunu ma jifilħux biex jagħmel u jbieħ it-salzett tal-Malti fil-ħanut tiegħu. Fost il-mijiet ta' kummenti fuq din il-post kien hemm inkiteb li ddaħlu xi nies l-isptar b'food poisoning wara li kielu xi laħam mill-ħanut tal-imsemmi biċ-ċier. Ma li bdiet tiċċirkola din il-kitba fuq il-medja soċjali, One News staqsa lill-Pulizija dwarha u f'risposta uffiċjali ġie konfermat li sa dak il-ħin, jiġifieri il-ġimgħa filgħodu, il-Pulizija ma kienet għadha rċeviet l-ebda rapport dwar il-każ. Fl-istess tweġiba ntqal li l-Pulizija ma kienitx imsejħa biex tassisti lil xi entità f'xi investigazzjoni brabta mal-każ. Sorsi viċin One News qalu li ġimgħat ilu meta bdiet tinxteret l-aħbar kienu ntbagħtu xi spetturi fuq il-post, iżda irriżulta li l-ħanut kien ilu magħluq għal diversi xhur. F'każi bħal dawn huwa d-Dipartiment tas-Sanità li jkun mitlub l-ewwel biex jinvestiga qabel ma jiġu infurmati l-Pulizija. Sa dan it-tant fl-istess jum fuq Facebook l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati kitbet li din mhix storja fittizja u hija fil-fatt verità. Kitbet li l-klipuq tates intużaw biex isiru tlazet fawdex u kien hemm xi nies li daħlu l-isptar minħabba dan. Jidher li wara li żdiedu sew il-kummenti u l-allegazzjonijiet marbuta ma' dan il-każ, saru rapporti li kien hemm xi nies li daħlu l-isptar wara li kienu kielu l-laħam tal-biċċier in kwistjoni u kien hawnhekk li bdiet l-investigazzjoni fil-konfront tar-raġel u fir-razzett tiegħu fix-xara Għawdex mill-uffiċjali tal-Animal Welfare u tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika li qed ikunu assistiti mill-Pulizija.